X'jiġina f'moħħna meta nsemmu l-kelma desert? Jiġu f'moħħna ramel, sħana kbira u xi ġemel. Imma fid-deżert ma nsibux dawn biss. F'din ix-xandira qasira se nagħtu ħarsa ħafifa lejn il-karatteristiċi ewlenin tad-deżerti li nsibu madwar id-dinja. Nikkalkulaw li kwart ta' wiċċ id-dinja huwa miksi b'xi deżert. L-akbar deżert jinsab fl-Afrika ta' fuq u jissejjaħ id-deżert tas-Saħħara. Madwar id-dinja insibu kemm deżerti sħan kif ukoll deżerti kesħin. Interessanti nkunu nafu li fid-deżert sħun matul il-jum tkun ħafna sħana, imma bil-lejl l-arja tiksaħ u t-temperatura tinżel anke taħt iż-żero. Biex jgħixu il-bnedmin u anke l-annimali, fost ħafna affarijiet oħra jeħtieġu l-ilma, jeħtieġu l-ikel u jeħtieġu wkoll klima pjuttost ħanina. Fil-pajjeżaġġ li qed naraw bħalissa tagħmel ix-xita, allura jikbru l-pjanti, jikbru s-siġar u nsibu l-ħajja. Imma madwar id-dinja insibu postijiet nieqfa fejn xita ma tagħmilx, allura ftit jew kważi xejn insibu il-ħajja. Bħalma ġa għedna madwar id-dinja insibu żewġ tipi ta' deżert. Insibu deżerti sħan kif ukoll deżerti kesħin. F'deżert sħun insibu n-nixfa u ħafna sħana. Ma jkunx hemm ħafna pjanti. Fid-deżert sħun insibu ftit annimali. Dawn l-annimali biex insejħulhom hekk tad-deżert huma kapaċi li jħaffru u jgħixu taħt ir-ramel minħabba li ma jistgħux jgħixu fis-sħana kbira tad-deżert. Il-parti l-kbira tad-deżert hija xari, jiġifieri kollha blat. Huma biss partijiet l-hawn u l-hemm li jkunu miksija bir-ramel. Insibu wkoll likeni u algi li huma pjanti jew ħaxix żgħar li jikbru anke fuq ħamrija fqira. Xi annimali komuni li nsibu jgħixu f'deżert sħun huma rettili, tipi ta' gremxul u sriep. Dawn huma annimali li m'għandhomx bżonn ħafna ikel. Dawn l-annimali kapaċi jgħixu ġranet sħaħ mingħajr ikel. Il-ġemel u l-aktar annimal li kapaċi jivvjaġġa f'deżert u jissapporti s-sħana kbira li tinsab fih. L-iġmla huma kapaċi li jaħżnu l-ilma f'boros apposta li għandhom qrib l-istonku tagħhom biex bekk ikunu jistgħu jgħaddu anke ġimgħa sħiħa mingħajr ma jkollhom bżonn li jixorbu l-ilma. Fid-deżerti il-ħajja taf tkun kważi impossibbli. Imma insibu dawk li jissejħu l-oażi. Oażi huwa post fid-deżert fejn ikun hemm l-ilma. Bekk l-iġmla ikollhom fejn jixorbu. Araw din l-oażi li qiegħda ġewwa d-deżert in-naħa t'isfel tat-Tuneżija. Taraw kif hawnhekk il-ħajja hija qiebsa, imma hija possibbli. Ħafna mill-pjanti li jikbru fid-deżert ikollhom eruq twal li bihom jixorbu l-ftit ilma li jsibu. F'deżert insibu ħafna tipi ta' kaktus għaliex dawn il-pjanti kapaċi jaħżnu l-ilma ġo fihom stess.
Fid-deżert ir-riħ itajjar ir-ramel li jinġema' foljiet żgħar. Dawn jissejħu sand dunes u jistgħu jkunu spettakolari għall-aħħar. Id-deżert jintuża minn xi nies li joqogħdu u anke jivvjaġġaw ġo fih. Dawn in-nies jissejħu nomadi u jkunu jiffurmaw familji u tribujiet. Joqogħdu f'tinet u kampijiet u jfittxu dejjem xi oażi iżda ħajjithom mhix faċli. Jivvjaġġaw l-iktar permezz tal-ġemel. Insibu mbagħad id-deżerti kesħin jew aħjar it-tundra. F'deżert kiesaħ it-temperatura tkun baxxa ħafna u tkun ħafna kesħa. Fix-xitwa jinżel ħafna silġ jew borra. F'dan it-tip ta' deżert qatt ma jkun hemm sħana biżżejjed biex jikbru il-pjanti u s-siġar. L-annimali żgħar ikollhom iħaffru l-isfel biex jevitaw il-kesħa kbira ta' wiċċ l-art. Nies li sikwit nassoċjawhom mad-deżerti kesħin huma l-Eskimos. Dawn jilbsu lbies oħxon magħmul mill-ġlud tal-annimali biex ma jħossux ksieħ u jipproteġu ruħhom mill-kesħa kbira tas-silġ. L-Eskimos jibnu xi iglu biex isibu kenn ġo fiha għal ftit ta' żmien. Iglu hija dar żgħira għamla ta' koppla mibnija mill-Eskimos u tkun magħmula minn blokok ta' silġ qiebes. Hekk tajna ħarsa lejn id-deżerti kemm dawk sħan kif ukoll dawk kesħin. Taraw li madwar id-dinja teżisti varjetà kbira ta' pajjeżaġġi u dawn kollha huma bżonjużi min għal ħaġa u min għal oħra.